Il-Gvern ippreseda l-iffirmar ta' ftehim kollettiv għall-impjegati tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati l-ewwel wieħed minn dut wafqet din l-istess aġenzija. Dan sar waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħaxija fil-Berġo Tarragona fil-Belt Valletta. Ġie spjegat li din l-attività timmarka wegħed oħra mwettqa mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista f'inqas minn 100 jum ta' din l-14 il-leġislatura. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati, Eunice Grek Fiorini, tkellmet dwar l-importanza ta' dan il-ftehim li juri apprezzament tax-xogħol u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema li jaħdmu fil-qrati Maltin. Hija spjegat il-benefiċċji li se jgawdu minnhom aktar minn 400 ħaddiem. B'dan il-ftehim kollettiv li ħajsir u żgur li l-ħaddiema tal-qorti ħajkunu qegħdin javvantaġġjaw minn pakkett finanzjarju aħjar. Però mhux biss, ħajkunu wkoll qegħdin jibbenefikaw minn career path illi għandek ċans tikber fl-aġenzija, mhux tibqa' fejn inti, għandek fejn taspira, fejn inti tista' tikber ġol aġenzija u dejjem tkun għall-aħjar. U dejjem ovvjament il-pakett finanzjarju ħajkun aħjar kull darba li inti tiżdied u timxi l qudiem. Intant il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attarter ringrazzja lill partijiet kollha konċernati sabiex dan il-ftehim seta' sar realtà. Ma dan l-istazzjon sostna kif dan il-ftehim se jservi bħala xprun sabiex jgħin aktar nies jersqu lejn karriera fih dan l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati li tipprovdi servizzi sabiex issostni wieħed mill-pilastri ewlenin tad-demokrazija ta' pajjiżna, dak tal-ġustizzja. Dan ħajtina l-possibilità li nkunu f'pożizzjoni li mhux biss nassiguraw li l-ħaddiem eżistenti li ammontaw għal aktar minn 400 jingħataw dak li jixraqlhom, imma wkoll qed l-possibilità li nkomplu nattiraw aktar nies biex joffru servizz fil-qrati tagħna. Il-ftehim ġie nnegozjat minn uffiċjali tal-General Workers Union u l-Union ħaddiema ma' qudin f'isem l-impjegati tal-Aġenzija.